Akkumpanjati mill-avukati tagħhom fis-satejn neqsin kwart ta' wara nofsinhar il-pulizija resqet lil Tony Kassar u lil Francis Portelli, it-tnejn ta' 63 sena u akkużathom b'korruzzjoni u ħasil ta' flus fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt mill-Lena Malta. Quddiem il-Maġistrat Claire Mikallef Stafraċi l-prosekuzzjoni għamlita ċara li l-akkużi fil-konfront ta' dawn iż-żewġ persuni kienu differenti minn ta' Tancred Tabone u Frank Sammut u ma jinvolvu l-ebda ħlas ta' commissions. Iżda dan ma jnaqqas mill-gravità tal-każ tant li l-prosekuzzjoni opponiet għal-libertà proviżorja minħabba l-biża li jiġu intraċċati l-provi u s-serjetà tal-akkużi kontra tagħhom. L-imputati qed jiġu akkużati li bħala diretturi fl-Island Bunker Oils u s-sussidjarji tagħha pruvaw jikkorrompu lil Tancred Tabone u Frank Sammut bħala chairman u CEO tal-kumpanija li huma għandhom sem fiha bl-isem ta' Mediterranean Offshore Bunkering Company Limited. Qed jiġu akkużati wkoll li f'isimhom jew f'isem waħda mill-10 kumpaniji li għandhom ma' Tancred Tabone u Frank Sammut għamlu ta' money laundering fuq perjodu ta' 10 snin, jiġifieri bejn is-sena 2002 u s-sena 2012. Qed jiġi akkużati wkoll li akkwistaw proprjetà meta kienu jafu jew jissispettaw li dik il-proprjetà seta' tinkisbet minn attività kriminali. Waqt li wieġbu mhux ħatja tal-akkużi li tressqu kontra tagħhom Francis Portelli bħala direttur tal-Virtu Ferries u Anthony Kassar ta' Kassar Shipyards ingħataw il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 20,000 euro u garanzija personali ta' 20,000 euro oħra. Il-qorti wissiet li żewġ persuni biex ma jkellmu x-xhieda jirrapportaw darba fil-ġimgħa l-assa u ma jħorġux mid-dar bejn nofs il-lejl u s-7 ta' filgħodu. Il-qorti laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni u friżat l-assi kollha tal-imputati. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-assistent kummissarju Michael Kassar, is-supretendent Bol Vassallo u l-ispettur Angelo Gafà. Dawn iż-żewġ persuni tressqu jumejn wara li tressqu l-qorti Tancred Tabone u Frank Sammut akkużati bl-iskandlu u l-commissions fix-xiri taż-żejt. Tabone u Sammut ingħataw il-libertà proviżorja għalkemm fuq talba tal-Avukat Ġenerali li appella mid-deċiżjoni tal-qorti, id-deċiżjoni dwar il-ħelsien mill-arrest ser terġa' tiġi kkonsidrata nhar it-Tnejn illi ġej.